Il-Partit Nazzjonalista se jintroduċi sistema ġdida biex isaħħaħ il-monitoraġġ tal-ħidma tad-deputati tiegħu u jiżgura preżenza aktar regolari qrib in-nies fil-lokalitajiet. Dan tħabbar mill-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg waqt intervista fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista fejn spjega li l-inizjattivi affrott ir-rispons li l-partit irċieva mingħand il-pubbliku fl-aħħar ġimgħat. Dr. Borg qal li l-aktar żewġ affarijiet li spikkaw mingħand in-nies wara l-elezzjoni ġenerali huma x-xewqa għal partit aktar organizzat u strutturat matul il-leġislatura u li jridu li deputati kunu aktar viċin il-komunitajiet li jirrappreżentaw. L-għada tal-ftuħ tal-Parlament il-Kap Nazzjonalista qal li l-Oppożizzjoni għażlet li twarab il-politika partiġjana u kien hemm qbil unanimu fuq il-ħatriet tal-Speaker u Deputy Speaker. U sostna li hemm lokal aktar riformi fil-ħidma parlamentari fosthom il-ħolqien ta' kumitat speċjalizzat dwar il-ġustizzja u aktar opportunitajiet biex l-Oppożizzjoni tressa il-proposti u l-abbozzi tagħha. Saħaq li l-Oppożizzjoni se tkun waħda kostruttiva u responsabbli li tappoġġja dak li huwa tajjeb għall-pajjiż u tikkritika fejn ikun hemm bżonn bi proposti u soluzzjonijiet. Dr. Borg qal li fl-aħħar xhur saru diversi riformi organizzattivi fih dan il-Partit Nazzjonalista u nħolqu rwoli ġodda biex tissaħħaħ l-effiċjenza tal-partit. Sosta li minkejja li r-riżultat elettorali ma kienx dak mixtieq, il-partit kiseb żieda fil-voti u bena pedament aktar sod għall-futur. Qal li wara l-Kunsill Ġenerali li se jiftaħ nhar l-Erbgħa, il-Partit Nazzjonalista se jiddiskuti emendi fl-istatut biex isaħħaħ it-tmexxija interna fosthom permezz ta' tqassim aktar effiċjenti ta' responsabiltajiet bejn il-karigi ewlenin. Dwar iż-żjara tiegħu fi Brussell għas-Summit tal-Partit Popolari Ewropew, Dr. Borg qal li ddiskuta temi bħad-difiża, is-sigurtà u l-kompetittività Ewropea. Enfasizza l-importanza li tiġi rispettata n-newtralità ta' Malta. Semma laqgħa li kellu mal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola fejn iddiskuta l-futur tal-Partit Nazzjonalista u tejjiet għall-elezzjonijiet Ewropej li jmiss. Qal li se jaħdem biex il-Partit Nazzjonalista jkompli jissaħħaħ ma' kull ġurnata li tgħaddi u jasal għal dik li ddeskriva bħala rebħa elettorali mistħoqqa. Dwar il-każ riċenti fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, il-kap tal-Oppożizzjoni talab aktar trasparenza u sostna li minn barra inkjesta interna għandu jkun hemm ukoll inkjesta maġisterjali. U qal li l-poplu għandu jingħata serħan il-moħħ li s-sitwazzjonijiet simili ma jerġgħux iseħħu. Dr. Borg stenna li l-prijorità tiegħu tibqa' li jsaħħaħ il-Partit Nazzjonalista bħala forza politika moderna u qrib in-nies bi strutturi aktar b'saħħithom u preżenza aktar regolari fil-komunitajiet bilan li l-partit ikun ippreparat aħjar għall-isfidi politiċi tas snin li ġejjin.